Ħidma sfiqa tal-Pulizija waslet biex tkisser ċirku tal-prostituzzjoni li fih allegatament kienet titħaddem tfajla ta' 14-il sena. Brabta ma' dan il-każ, Koppja Ungeriża tresqet il-Qorti Mixlija li kienet qed tmexxi burdell li fih il-prosekuzzjoni qalet li kien hemm 20 klijent li jmorru jinqdew kuljum. Il-koppja li tgħix f'San Pawl il-Baħar u l fuq ordni tal-qorti isem ir-raġel u l-mara ma jistgħux jixxandru jinsabu akkużati bit-traffikar uman u li jgħixu minn fuq il-prostituzzjoni. Saħansitra l-Pulizija qalet li għandha suspetti kbar li t-tifla tal-koppja li għandha 14 sena ġiet sfurzata biex taħdem fil-prostituzzjoni. Fl-awla tal-qorti kien hemm qatt ta' nisa li allegatament ħadmu mill-koppja u ħafna minn dawn jiġu mill-koppja stess. Intqal ukoll ir-raġel ta' 39 sena u l-mara ta' 34 sena kienu jmexxu l-burdell permezz tat-telefon billi anki jagħmlu l-appuntamenti tan-nisa mal-klijenti. Filwaqt li d-diviża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati, opponit il-fatt li ma ntalabx permess mill-ġenituri tat-tifla ta' 14 sena biex din tixhed. Min-naħa tagħha l-prosekuzzjoni fakret li l-ġenituri tat-tifla huma akkużati b'reat serju. Il-prosekuzzjoni wkoll opponita t-talba tad-diviża biex it-tifla jkollha kuntatt mal-ġenituri. Hawn il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Farrugia ħallit fidejn l-esperti biex jaraw x'inhu l-aħjar interess tat-tifla.